Tul il-jum ta' tlieta, Infrastructure Malta reġgħet fetħet il-korsija tan-nofsinhar ta' triq Muqana fid-direzzjoni mill-Mosta lejn l-Imġar u l-Imtarfa. Dan ifisser li dan il-proġett ta' 3,600,000 euro biex triq Muqana tinbena mill-ġdid daħal fl-aħħar fażi tiegħu. Dan l-investiment jinkludi twessieħ ta' din it-triq biex tiżdied korsija ġdida fid-direzzjoni tat-Tramuntana mill-Imtarfa lejn il-Mosta u korsija ġdida għar-roti fl-istess naħa. Ir-roundabouts li hemm fit-truf ta' din it-triq ukoll qed jinbnew b'disin ġdid. Dan it-titjib se jwassal għal tnaqqis fir-riskju ta' inċidenti f'din it-triq ewlenija minn u lejn in-naħa ta' fuq ta' Malta. Fl-istess ħin se jnaqqas il-ħin tal-ivvjaġġar b'36%. Fl-aħħar ġimgħat beda jeżżarma l-pont li jagħti fuq wiet il-qlija biex minfloku jinbena ieħor ġdid u aktar wiesa'. Il-pont il-ġdid se jkun wiesa' 18 metru biex minn fuqu jgħaddu t-tlet korsiji għal karozzi u l-korsija tar-roti. Qabel ma bniet il-pedamenti ta' triq, Infrastructure Malta għaddiet diversi kilometri ta' pajpijiet u cables ġodda taħt l-art għad-distribuzzjoni ta' sistemi tal-ilma, ta' telekomunikazzjoni u anki tal-elettriku. Apparti minn hekk, tejbet is-sistema tal-ġbir tal-ilma tax-xita biex jitnaqqas ir-riskju ta' xi arar. Bħala parti mill-proġett inbnew ukoll aktar minn 2 kilometri ħitan tas-sejjieħ. Fil-ġimgħat li ġejjin il-korsiji l-ġodda, iż-żewġ roundabouts u l-korsija l-ġdida għar-roti ta' kważi 2 kilometri se jingħataw l-aħħar saffi ta' asfalt biex il-proġett ikun lest qabel l-aħħar tas-sajf. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.